Mhu sabiħ li btel-isħab imtaqqal. Awtur, poeta u kittib tal-kanzunetti rinomati. Ray Mahoney huwa ġgant fil-mużika u l-poeżija Maltija u naqqax ismu fil-qasam kulturali bil-brillanza artistika tiegħu. Nhar il-Ħadd ser ikun qiegħed jingħata ġieħ billi tiġi rrakkontata permezz ta' mużika u aktar il-biografija tiegħu. Meta tiftakar illi ta' 14-il sena diġà kien jikteb il-poeżiji u dan kien irrimarka il-leġenda Giuseppe Kuti li kien wieħed mill-allima tiegħu fil-kulleġġ, da kollu se jkun espost il-ħadd li ġej. Ray ma naħsibx li nagħta biżejjed rikonoxximent speċjalment f'ħajtu anke minħabba li kien persuna riservata ħafna mill-aspett letterarju. Ġifieri huwa poeta modern ħafna, poeta ta' rivoluzzjoni anka sa mill-bidu ta' snin 60 meta u kif kien jitkellem fuq in-neutralità, fuq il-ħakma tal-barranin f'pajjiżna, da kollu nġabar fi produzzjoni waħda. Fost il-mistiedna matul is-serata ser ikun hemm Mary Rose Malija, Chiara, Mary Spiteri, Georgina u Jasmine Abela fost oħrajn. Ray Mahoney kien rebaħ unur għal produzzjoni li kien kiteb fl-1982 ġensna. Il-vjaġġ kreattiv tiegħu kompla baxar musicals oħra fosthom Bastilja. Fil-waqt li l-ħilja tiegħu waslet żewġ kanzunetti minn tiegħu fuq il-palk internazzjonali tal-Eurovision darbtejn.